Qed inselmilkom mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex fejn dalgħodu se nassistu għal ċerimonja li tibda paġna ġdida fl-istorja tal-Knisja u d-Djoċesi ta' Għawdex. Din iċ-ċerimonja tikkonsisti fil-konsagrazzjoni episkopali ta' Monsinjur Mario Grek bħala it-tmien Is of Għawdex. Bħall-ewwel Is of Għawdex, Monsinjur Mikil Buttigieg, Monsinjur Mario Grek twilet ukoll fil-Qala għalkemm trabba fir-raħal ta' Kerċem fejn dawn l-aħħar sena jew kważi sena kienu wkoll bħala kappillan. Bħala ħabib tal-familja jiena fraħt ħafna bil-għażla ta' Monsinjur Mario Grek. Għaliex meta George missieru iżżewweġ 50 sena ilu, kien talabni nkun il-best man tiegħu. U tnal biberija tagħna meta George kien Pulizija Malta baqgħet sal-lum. U għalhekk niftakar li jiena saħansitra il-Monsinjur Mario Grek jitwilet meta ftaħna bit-twilit tiegħu żgur li qatt ma stennejna l-familja tiegħu u qasħat li xi darba għad ikun ir-raj spiritwali tal-Iżerawċija. Ma nafx lix b'koinċidenza imma forsi aktar naħseb biħsieb, Monsinjur Mario Grek xtaq il-konsagrazzjoni tiegħu ssir propju f'dana il-jum ta' 22 ta' Jannar. Għax f'dan il-jum hemm ukoll tifkiriet importanti l-anniversarju tal-mewt ta' Marija de Brincat, Madre de Brincat, il-fundatriċi tas-Sorijiet tal-Qalb Ġesu, li tagħha Monsinjur Grek kien ippreżenta t-talba għal beatifikazzjoni. Illum ukoll taħbad il-festa liturġika ta' San Publiu li huwa meqjus bħala l-ewwel Is of ta' Malta, u wkoll l-anniversarju tal-mewt tal-Arċisqof Gonzi li kien ukoll Is of ta' Għawdex bejn l-1924 u l-1943. Aħna qegħdin bassa nassistu għal wasla tal-Bit tal-Korteo li ser iwassal lil Monsinjur Mario Grek mill-Knisja tal-Kapuċċini, fejn tradizzjonalment l-isqof qabel ma jieħu l-ingress fil-Knisja Katedrali jgħaddi l-lejl. Dan isir ukoll Malta, pereżempju, qabel ma jsir l-ingress fil-Knisja Katedrali Mdina, l-Arċisqof ta' Malta jgħaddi l-lejl fil-Knisja tad-Dominikani fir-Rabat. Ma nixxi ngħidu, il-Knisja Katedrali sa minn kmieni dal-għodu intliet bin-nies, nies naturalment mhux biss il-mistennin iżda wkoll dawk kollha li xtaqgħu jassistu għal din iċ-ċerimonja u li ppruvaw jiddefsu kemm jistgħu propju il-Knisja li llum tinsab miżawda bin-nies. Bħalissa qegħdin naraw ukoll il-kontinġent tal-banda tal-Pulizija li billi kif għadna diġà Mario kellu papa tiegħu fil-Pulizija, allura xtaqgħu l-Pulizija jkoll jagħtuh dal-unur billi jieħdu sew ukoll b'dina iċ-ċerimonja tal-bidu. Il-Pulizija jinsabu skjerati propju taħt it-taraġġ li jagħti għall-katedral. Wieħed forsi jgħid xi ħaġa dwar il-Djoċesi ta' Għawdex. L-ewwel talba għad-Djoċesi saret minn Saverio Cassar, l-arċipriet tal-Knisja Matriċi li kien mexxej tal-Ewċin kontra l-Franċiżi u Gvernatur Ġenerali ta' Għawdex nhar 30 Ottubru 1798. Propju l-għada li ħafideh it-tmexxija sħiħa tal-Gżira wara tkeċċija tal-Franċiżi. Fisem il-Gvern u l-Poplu Għawċi u indirizza petizzjoni lir-Re Ferdinando III ta' Sqallija ħalli juża s-seta tiegħu u japprova t-twaqqif tad-Djoċesi għall-Għawdex. It-talba saret lir-Re għal żewġ raġunijiet. Bit-tluq tal-Ordni ta' San Ġwan, il-Gżejjer għaddew formalment taħt is-Salta ta' Sqallija u r-Rejiet ta' din is-Salta bi privileġġ mogħti lilhom mill-Papa Urbanu II kellhom id-dritt jippromovu t-twaqqif tad-djoċesijiet. L-Arċisqof Alfonso Airoldi, il-Konsulenti Uni tar-Re għal materji ekklesjastiċi għataħħa li jmexxi t-talba. Il-Gżira ta' Għawdex għandha dak kollu meħtieġ ħalli l-Majestà tiegħu fil-ħiena kbira tiegħu juża drittijiet sovrani tiegħu u jilqa' t-talba li l-magħmula. Bħalissa qegħdin ukoll naraw il-muturi tal-Pulizija qegħdin imexxu il-korteo ta' fidili u saċerdoti li qed jakkumpanjaw kif għadna lil Monsinjur Grek mill-Knisja tal-Kapuċċini. Jiġifieri jitlaq it-tela tat-Tiġrija, illum jisimha Triq l-Indipendenza u mbagħad it-tela tal-Katedral. Inkomplu ngħidu ħaġa fuq il-Djoċesi
Fl-1836 tletaw ġin il-kanunċi Gejtu Bondi u Franġisk Portelli u notar Nikola Tabone ippreżentaw petizzjoni għat-twaqqif tad-dijoċesi lill-Papa Gregorju XVI. Fl-istess żmien ippreżentaw petizzjoni oħra lir-Re tal-Ingilterra u informaw kollox lill-Gvernatur ta' Malta. L-Arċisqof Franġiska Caruana kiteb li ma kien jara ebda ħtieġa tad-dijoċesi reġa' ma sar xejn allura. Qegħdin naraw issa bħalissa lill-Nunzju Apostoliku Monsignor Felix De Pietro qed jakkumpanja lil Monsignor Mario Grech li huwa ferm popolari fost l-Awċin. Jiena kont qed nitkellem meta mort id-dar tiegħu nhar il-ġimgħa nitkellem ma' nies mill-Kerċem kważi bil-fuq f'għajnejhom għaliex se jitilfuh minn kappilla iżda ferħani fl-istess ħin għaliex se jsir l-isqof tagħhom. Fil-korteo ma' Monsignor Felix De Pietro, il-Nunzju Apostoliku, il-maħt ukoll lil Monsignor Silvester Magro li huwa wkoll isqof tal-Franġiskani Minuri. Naraw li l-isqof Grek idur mal-familji jieħu bidejhom, naturalment għandu ħafna konnessjonijiet kemm fir-Rabat kif ukoll fir-Rħu l-oħra ta' Malta jafhom personalment u allura jifraħ ħafna, speċjalment bejn il-familji. Biżejjed ngħidu li Monsignor Grek sansitra kiteb ittra miftuħa lill-familji Awċin kollha, propju bl-okkażjoni tal-konsagrazzjoni episkopali tiegħu. Il-ferħ tan-nies jidher fuq l-uċuħ kollha ta' dawk li qegħdin jakkumpanjaw dana il-korteo li kif qed taraw huwa folla enormi. Naraw il-Monsignor Grek xejjer bidejh lil dawk kollha li qegħdin jakkumpanjaw. Postum naturalment hemm il-membri tal-familja tiegħu, George, forsi taraw b'xarru abjad bħali miexi wara Monsignor Silvester Magro, hemm ukoll ħuħ Maestro Carmelo li se jiddiriġi l-mużika u membri oħra tal-familja ta' Monsignor Grek. Ekku fuq ix-xelluk tal-istampa tagħkom naraw li l-missier l-isqof il-ġdid, l-isqof Mażul, George Grek, flimkien mal-mara tiegħu, is-Sinjora Grek. Biex nkomplu ngħidu xi ħaġa fuq id-dijoċesi, it-tielet talba għat-twaqqif tad-dijoċesi saret minn 3 qassisin Awċin lill-Papa Pio IX fid-9 ta' Ġunju 1855. Il-Papa semaħħom b'attenzjoni u fehem li d-dijoċesi kienet taħtieġa u għedhom l-għajnuna tiegħu. Fil-fatt kien sar ukoll anki kuntatt mal-Ingilterra, kien hemm tlieta min-nies li ħadmu biex id-dijoċesi titwaqqaf, posthom kien hemm Sir Adrian Dingley bin familja Rabtija, il-kandidat elett mid-Distrett ta' Odeġ l-elezzjoni li saret u aktar tard avukat tal-Koruna. Id-diffikultajiet li ntrebħu kienu ta' ħafna xorti. L-ewwel il-Vatikan xtaq il-fehma ċara tal-Gvern kolonjali għaliex kien żmien diffiċli ta' riżorġiment u d-diplomazija Vatikana kienet attenta li ma toħloqx aktar edewwa u ridet tkun taf kif jaħsbuha l-Ingliżi. Imma fittra is-Segretarju tal-Kolonji miktuba mill-bidu sal-aħħar minn Sir Adriano Dingley mhux biss ta' parir favur id-dijoċesi iżda wera kemm kien jaqbel li dan iseħħ. U fil-21 ta' Novembru, is-Segretarju għall-Affarijiet Barranin informa b'dan lir-rappreżentant tal-Gvern Ingliż f'Ruma u kmieni Diċembru Russell informa l-Vatikan li l-Gvern Ingliż ma jsib ebda diffikultà li titwaqqaf dijoċesi oħra f'Malta. Mbagħad naturalment kien hemm ħafna tixkil ieħor ma fl-aħħar intrebaħ sa meta il-Papa Pio IX
fl-aħħar għata xewqet Lawċin u permezz tal-bolla singolari Amore bimħabba li ma bħala tas-16 ta' Settembru 1864 u waqqaf id-djoċesi u ta' bidu uffiċjali għall-Knisja ta' Għawdex. Il-kolleġġjata ta' Għawdex, il-Knisja Matriċi ta' Santa Marija, fejn ninsabu llum, intażlet bħala il-Katedral tad-Djoċesi l-ġdida. U fit-22 ta' Settembru, Mikiel Franġisk Buttigieg mill-Qal Għawdex kien elett l-ewwel Isqof ta' Għawdex u għamel l-ingress solenni fil-Katedral fit-23 ta' Ottubru. Is-seminarju infetaħ taħt id-direzzjoni tal-Ġeżwiti. Il-Knisja ta' Għawdex tmexxiet imbagħad wara minn 7 isfijiet fosthom kif semmejna Monsignor Arċisqof Gonzi li kien il-ħames Isqof u li kien Isqof ta' Għawdex bejn l-1924 u l-1943. Warajh mbagħad meta Monsignor Gonzi sar Arċisqof ta' Malta ġi Monsignor Giuseppe Pace, ir-raba ta' Għawdex, u fl-24 ta' frar 1967 Nikol Kawki mill-Arpa Għawdex intażel Isqof Awżiljarju u nħatar ukoll amministratur apostoliku. Mbagħad it-tmexxija tad-djoċesi għadiet fidejh kien fit-23 ta' Lulju 1972. Ir-reżenja ta' Monsignor Isqof Kawki naturalment waslet propju għal-ħatra ta' Monsignor Mario Grek bħala it-tmien Isqof ta' Għawdex. Għadha kemm rajna issa post il-folla lill-kap tal-Oppożizzjoni, Dottor Alfred Sant, li naturalment għandu il-post riservat fil-Knisja ħdejn il-nies importanti kollha, qegħdin nistennew ukoll l-attendenza tal-Prim Ministru, s-Sinjura Finek Adami, u anki tal-Prim Ministru u s-Sinjura Gonzi. Naraw xena impressjonanti tat-taraġġ tal-katedral li għati għal-katedral, diversi assisin fuq żewġ naħat tal-taraġġ. Il-folla għadha tiela. Fost dawn naturalment hemm il-mistednin li għandhom il-post riservat u mbagħad naturalment hemm il-folla li tipprova kif għadna tara kif titteffes. In-nies li qegħdin taħt in-navi jistgħu jsegwu wkoll li qegħdin isegwu minn fuq screens għat-tapposta li ġew ippreżentati fin-żewġ navati tal-Knisja Katedrali ħalli dawk li ma jkunux jistgħu jaraw minn ġewwa l-kursija jkun jistgħu jsegwu propju minn fuq dawn l-screens. Għadna qed naraw lil Monsignor Mario Grek propju jipprova jimxi bil-mod, jilħaq ma' kulħadd, isellem lil kulħadd, rajnieh kemm il-darba jifraħ anki jieħu f'idejh trabi u jbushom. Ekku. Huwa diffiċli wkoll għall-kamera stana għaliex in-nies għandhom tendenza li jmorru madwar l-Isqof naturalment biex jifirħulu u wieħed jinduna li mill-mod kif qiegħed isellem lin-nies Monsignor Mario Grek nista' ngħid li kważi qed isemmihom u jindirizzhom b'isimhom. Hemm tfajla li għadu kemm bisa u qiegħed jispjega lill-Nunzju Apostoliku din tfajla min hi. Wasal biex jidħol minn l-arkata li hemm fit-tarf tal-pjazza li hemm quddiem il-katedral. Huwa diffiċli wkoll biex tikkontrolla din l-folla enormi.
li tinsab hawnhekk għal din iċ-ċerimonja ta' dallum mhux biss lawċin imma ġew ukoll ħafna naturalment ħafna saċerdoti minn Malta li se jassistu għal ċerimonja tal-ordinazzjoni episkopali u kif ukoll anke Maltin li ġew minn Malta biex jassistu. Ma kinux kuntenti li jsegwu lilna fuq it-television ma rridu jkunu preżenti wkoll propju f'dina iċ-ċerimonja. Mill-ġdid naraw il-ġenituri ta' Monsignor Mario Grek fuq in-naqa eżatt warajh. Ekku, Monsignor Mario Grek dejjem akkumpanjat bil-Nunzju Apostoliku jinsab issa propju fil-pjazza tal-katedral il-fotografi insistu naturalment li jieqaf ftit ħalli jkunu jistgħu jaqdulu ritratt bħala tifkira. Wara Monsignor Grek hemm ukoll il-Kanċillier Monsignor Salvador Brincat li iktar tard jirreġistra il-ħatra. Iċ-ċerimonja naturalment ser tiġi preseduta mill-Isqof Nicole Kauki li kif għad nista ser tira u ser ikun assistit mill-Monsignor Giuseppe Merċiqa u mill-Nunzju Apostoliku Monsignor Felix De Pietro. Issa minn hawnhekk Monsignor Mario Grek flimkien mal-Nunzju Apostoliku u l-isfijiet l-oħra jidħlu fis-sagristija biex hemmhekk jilbsu l-paramenti sagri ħalli mbagħad proċessjonalment jidħlu fil-Knisja Katedrali ħalli jkun tista' tibda dina iċ-ċerimonja u l-pontifika solenni. Forsi hawnhekk ta' min jgħid xi ħaġa dwar l-istemma episkopali tal-Isqof Monsignor Mario Grek. Dan il-ħsibijiet dwar l-istemma episkopali hija riflessjoni teoloġika u pastorali li saret minn Monsignor Giuseppe Farrugia l-Arċiprit Bażilika ta' San Giorgio. Li lem mill-oriġini araldiċi ta' kazati u uffiċċji, l-istemma episkopali tista' tkun mhux biss sinjal ta' identifikazzjoni personali jew ta' ġurisdizzjoni ekklezjali ma' wkoll illustrazzjoni ta' viżjoni pastorali. Naraw il-Monsignor Grek qiegħed imur jieħu bidejn il-kap tal-kontingent tal-Pulizija u qed jirringrazzjahom kollha naturalment tas-sem li qed jagħtu dina l-okkażjoni tiegħu. L-għanijiet ta' kull stemma episkopali hija tradizzjoni antika li tmur lura lejn tmiem is-seklu 13. U dawna jistgħu jgħinu biex tiftihom sewwa l-istemma li għażel għalih l-Isqof il-ġdid ta' Għawdex. Il-persuna tal-Isqof hija waħda teoloġika. Infatti, ir-rwol tal-Isqof ma jirrigwardax biss l-uffiċċju l-Ministeru tiegħu ma jirrigwarda wkoll il-persuna infisha. L-Isqof huwa magħżul minn fost il-bnedmin biex f'isem Kristu bħala vigarju tiegħu u faqda miegħu jingħata għall-bniedem u jaqgħadhom fl-imġema li tkun ta' bilħaq il-ġisem ta' Kristu.
lokali fir-rigward tat-territorju imma universali fir-rilevanza ekumenika u missjonarja. L-istemma ta' Monsignor Grek magħmula minn Dun Roberto Gauci hija komposta minn 3 elementi. Is-simboli tal-istat tiegħu, l-arma propja u l-motto li għażel għalih li nkunu nistgħu nirreferu għaliha iktar tard. Ekku bħalissa rajna lil Monsignor Grek għadu tila it-taraġġ li għati għal-katedral, isellem anki l-scouts, il-Cubs, naturalment ta' kontingent ta' Għawdex. Il-segretarju tiegħu bħalissa qiegħed naturalment forsi jħaffu xi ftit hekk issa idur fuq it-tarx l-artal qiegħed isellem il-kulħadd mhux biss bidejh ma saħansitra neħħa l-berettin u beda jsellem xejn il-kulħadd u bħalissa qiegħed jintlaqa b'applawsi kbar minn din l-folla li tinsab miġbuha hawn brassa kbira fil-pjazza ta' qudiem il-katedral. Kultant naturalment jilmaħ xi ħadd li jkun jafu personalment dik minn oħrajn, u allura isellimlu biktar mod personali. Jistennewh fil-bib tal-katedral naturalment hemm l-arċipret Monsignor Vella Gauci li issa jħodlu bidejh, hemm ukoll Monsignori oħrajn. Jieħu l-asperġes fidejh u jibirek il-folla, l-ilma mbirek mill-asperġes. Naraw ħibus l-arċipret anki Monsignori oħrajn li huma ta' ċertezza u li bla dubju ħafna minnhom forsi jafhom anki bħala dakin għadu żgħir bħala abbati. Jinsab propju issa fil-bib tal-Knisja. Propju issa daħal bil-Knisja u hawnhekk issa iċaċku propju dawk li sabu miġburin fil-Knisja. Postu qed naraw li l-President Emeritus Censu Tabone, Signora Tabone. Bħalissa il-kor dejjem taħt it-tmexxija ta' Maestro Carlo Grek, kollu orkestra Stella Maris, qegħdin ikkantaw propju l-innu li jiena qrajtilkom l-ewwel żewġ frażi tiegħu, innu miktub minn kanonku Lejla
u mużika ta' Carver Grek stess, ġviri u l-istess isqof mażur. Naraw il-mazzir. Qed jieħu bidejn is-Sur Delegata, is-Superju Ġenerali tal-Mużew, Sorijiet. Għatilkom Monsignor Grek kien involut fil-prezentazzjoni tal-talba biex Mario de Brincat li kienet ukoll minn ta' Kerċel tibda l-kawża tal-beatifikazzjoni tagħha. Hekk issejħu bidej il-President Emeritus u s-Sinjura Tabone, hemm ukoll il-Kummissar tal-Pulizija Sturrizzo. Naraw koll il-Sir Vincent Fien li huwa il-Kummissarju Olja Malta li wasal biex item il-kariga tiegħu issa u qed jidher ukoll issa Monsignor Cisco Merċieqa li se jkun flimkien ma' Monsignor Isqofkawki wieħed mill-isħijiet li se jikkonsagraw lil Monsignor jidher ukoll Isqof Awżiljarju, Monsignora Nisla Pasquale, il-Primi Mħallef, il-Signora Pasquale, il-Speaker tal-Kamra, il-Sur Anton Tabone, u il-Signora Tabone. Kif isir soltu meta jkun hemm ċerimonja bħal din u ċerimonji simili li fihom jkun hemm l-isqof, l-ewwel ħaġa li jagħmlu jmorru fil-kappella tas-sagrament fejn hemmhekk jagħmlu viżita lil Ġesu sagramentat. Il-kappella tas-sagrament fejn hemm ġeneratur lest propju Monsignor Grek intefa' quddiem is-sagrament u jitolbu bla dubju l-għajnuna tiegħu il-bidu tal-tmexxija tiegħu bħala ir-rais spirituali Awdus. Maria Madre della Chiesa, prega per noi. Spiċċati l-viżita Ġesu sagramentat u flimkien ma' l-isfiet l-oħra issa kif għadd diġà hemmhekk jidħol fis-sagristija ħalli jkun jista' jilbes il-paramenti sagri. Jom ċelebrati l-Qoddisa. Miġdid qiegħed jitkanta l-innu ta' merħba tal-Kanonku Ġomila, mużika ta' l-istess Mario Grek, tal-istess Carmen Grek u l-isqof. Wieħed mill-uffiċjali tal-kapitlu huwa dak li jisgħulu il-kantur li iġor virga fuq spalla tax-xellug
fost il-President uffiċjali, rajna wkoll, anzi qed naraw ukoll lill-Ministru Francis Amitimeg, lis-Sur Anton Refalo. L-ġdid qiegħed idur, anzi bħalissa qed naraw jieħu bidejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u s-Sinjura Gonzi u il-President Dr. Fenekadani u s-Sinjura Fenekadani. Rajna saħansitra lill-President jinżel għal-kubteħ biex ibuslu idea. Ekku issa diħel fis-sagristija kif għattilkom. Fost l-istifijiet li se jattendu għal dina il-ċerimonja tal-ħodu, barra Monsignor Silvester Magro tal-Franċiskani Minuri, se jkun hemm ukoll il-Vigarju Ġenerali Monsignor Annetto Pasquale li diġà rajni, u issa der ukoll Monsignor Adeodato Mikallef tat-Terezjani li huwa isqof fil-Kuwait. Hawnhekk forsi waqt li għaw dina il-pawsa zaħira, forsi għalissa u għed mill-animaturi jgħajt il-kongregazzjoni li se jisir prova ta' ċertu kant li jisir minn kulħadd biex naturalment il-Quddisa tkun iktar animata. Però hawnhekk forsi ma nafx kemm hu possibbli biex id-direzzjoni turina ftit l-iskudett li kont qed inkellimkom fuq ħa nispjegalkom aħjar it-taqsimijiet orizzontali tiegħu kif nimqassam. Ma nafx mhux possibbli li l-iskudetti da fuq l-iskrin bħalissa naraw ħafna assisin li se jikkonċelebraw dawn għandhom postijiet fuq iż-żewġ naħat tal-Presbiterju. Naturalment, qegħdin hawnhekk biex issa jibdew il-proċessjoni. Qed isir prova tal-kant tas-salm responsorjali. Jidher li mhux possibbli li nurukom l-iskudett li fil-fatt der fil-bidu ta' din ix-xandiera, ma se nkompli nispjega ftit. Fih għandu s-simboli tal-Istat u l-Uffiċċju Episkopali. Dana s-simboli konsistu fil-kappell prelatizju fil-aħdar, imżejjen blazz li jiftaħ fit-12 il-ġummena, 6 kull naħa, u s-salib proċessjonali li jola nofsani u jerfa l-iskudett propju. Dawn is-simboli huma komuni għal kull stemma episkopali u jistgħu jkunu maduda ma' elementi oħra. Dan ir-rigward l-Isqof Grek għażel li jkun mill-iktar essenzjali.
L-iskudett propju huwa kompost minn 3 taqsimiet orizzontali. It-taqsima ta' fuq net taqqat ma' xulxin l-ismijiet Grek u Attart. L-arma ta' Grek missieru tokkupa l-lemin la darba u l-kuljom tal-familja li fija twillet l-isqof. Fil-waqt tat-tieni ifakkar fil-familja oriġinarja tal-om u tinsab fuq ix-xellug. L-om kienet kuljom Attart. Din l-ewwel taqsima tikkostitwixxi il-karta ta' identità umana u soċjali tal-isqof u dina mhix bla rilevanza teoloġika. L-isqof infatti huwa mażur minn fost il-bnedmin. Tinissel u trabba ġu familja ordinarja bħal familji ordinarji li flimkien isawru s-soċjetà li fiha ngħixu. Għandu personalità kulturali u storja proprja tiegħu. U preżenza li tappartini lis-soċjetà u mxebilka mar-realtà umana tal-ħajja. It-tieni taqsima tissokta tħabbar ekku qed naraw l-iskudett bħalissa. It-tieni taqsima tissokta tħabbar l-identità ta' dan is-saċerdot li ntażel bħala isqof ta' Għawdex billi tagħti l-viżjoni teoloġika li minn issa l-qudiem b'enfasi akbar u għax taqjati li l-preżentati fostna. Hija viżjoni ewkaristika kif illustrata minn kompożizzjoni simbolika tal-ħobs u l-ħut imnebħa mill-ġirajja evanġelika tal-moltiplikazzjoni tal-ħobs. L-isqof fit-talim tal-missirijiet tal-Knisja fosthom Sant'Injazju ta' Antjokja jippresjedi l-Ewkaristija u jsir Ewkaristija fi Kristu u flimkien miegħu. It-tieni taqsima tal-iskudett tikkonsisti f'simboli tat-territorju kanoniku li l-isqof jippresjedi, jiġifieri it-territorju tal-Gżira Għawdex. Kull isqof huwa mibgħut fost il-bnedmin tal-art sabiex ifittixhom bħalma sajjied ifittex fil-ħut il-baħar biex jaħdem fosthom bħala raj li jmexxi u jera l-merħla tiegħu. U jiġma' id-disċipli madwaru fuq il-mudell tal-Knisja ta' Ġerusalemm fit-talb, fit-talim tal-Apostli u fil-qsim tal-ħabs. L-istemma tikkonkludi ruħha bil-motto mażul mill-isqof bħala tema ispiratorju tal-Episkopat tiegħu. In fractione panis. Dan il-motto jitfa' l-akbar dawl fuq il-viżjoni pastorali li l-isqof il-ġdid ta' Għawdex irid jagħti lill-Ministeru Episkopali tiegħu. Dan il-motto jesprimi x-xewqa tal-isqof li fundament teoloġiku mill-iktar profond jixtieq li jkun raj li jissagrifika ruħu u jingħata bħala ħobs għall-merħla tiegħu. Naturalment, il-motto huwa mislut mill-ġraja ta' Emmaus u l-forma letterarja tiegħu titrasmetti id-dinamiżmu tal-azzjoni tal-isqof fil-ġemma u fl-imkien mal-ġemma tal-Knisja. Fil-qsim tal-ħobs niltaqgħu fl-imkien fi Kristu, ningħataw blotja tagħna infusna lil xulxin. U dan iseħħ f'ġemma pellegrina maquda mal-isqof tagħha li jippresjedi l-Ewkaristija u li allura huwa l-ewwel wieħed li jingħata b'ħobs maqsum u mqassam. Hawnhekk tidher id-dimensjoni tal-oblazzjoni mhux biss f'sens sakramentali, imma wkoll soċjali ta' solidarjetà fl-imħabba ta' Caritas. Kif għattilkom diġà fil-bidu, Monsinjur Mario Grek fil-bidu tal-Episkopat tiegħu bagħat ittra miftuħa lill-familji kollha f'Għawdex. Huwa beda l-ittra billi qal Ġesu Kristu kien ħabib ta' familja minn Betanja, kien imur id-dar tagħhom biex isib Ken, bħal meta wara vjaġġ daħal għandhom biex jistrieħ. Kien imur ukoll biex jufrilhom il-Ken bħal meta Lażru marat, u ħutu Marija u Marta bagħtu jgħidulu Bulej, ara ħabibek marit. Bħala isqof tagħkom imsejja biex nagħmel li Kristu preżenti fl-istorja tagħkom, illum inħoss li bħal Mulej Ġesu anki jien għandi kolli għal-qalbi il-familja tiegħek biex fiha infittex il-Ken u kemm ħtieġa noffrila il-Ken talla. Nemmen, kompla Monsignor Grek, li kull familja tista' toffri ruħha u Ken lill-isqof tagħha, speċjalment il-familja ta' Betanja tal-lum. Betanja tfisser id-dar tal-fqir jew id-dar tal-makus. U kif din il-familja ta' Betanja offrit serħan tal-qalb l-elementali li sar bniedem, hekk illum qalbi tistrieħ mal-familji
tal-fqir taż-żgħir bħal huma dawk il-familji fejn hemm il-mart, il-qat, il-qalb, il-vjolenza, l-infedeltà, in-nuqqas taqbil bejn iż-żewġin jew bejn il-ġenituri u l-uliet, eċċetera. Għandi għal-qalbi wkoll dawk il-familji li huma foqra spiritwalment bħal huma dawk il-miż-żewġin li għandhom ħerqa kbira li jagħmlu rida talla imma lissa qed isibu diffikultà. Dawk il-familji li jixtiequ jiltaqgħu intimament ma' Kristu fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament imma ma jistgħux u dawk li jħossuhom imbeda mill-Knisja. U jemmen li jista' jsib kien għandhom għax konvint li hawn ħafna familji li bħal Marta u Marija ta' Betanja għandhom qalb kbira u lesti jilqgħu l-minu għajjin fil-vjaġġ tal-ħajja. L-istess waqt iħoss id-dmir tiegħu li joffrihom il-kien. Jiena nixtieq inkun xhud ta' din l-esperjenza ta' fidi li intom qegħdin tagħmlu fil-familji tagħkom. Propju biex inkunu qrib ta' xulxin, fil-biġu tal-Ministeru tiegħi bħal-isqof tagħkom, xtaqt niltaqgħu flimkien bħala familja kemm illum il-ħadd 22 ta' Jannar fil-jum tal-konsagrazzjoni episkopali tiegħi, kif ukoll nhar il-ħadd 29 tax-xahar meta se norganizzaw festa familja fil-kumpless sportiv ta' Għawdex, ir-Rabat. U l-ittra tagħlaq billi jistieden lil kulħadd u kull familja u iġib magħha familja oħra. Dik kienet littra miftuħa ta' Monsinjur Mario Grek mibgħuta lill-familji kollha. Waqt li l-ittra hija stampata miktub hemm il-kelmiet għandi għall-qalbi il-familja tiegħek. Talba li tinogħġob minn mulej. Għalhekk inkantaw flimkien. O Ruħ ta' Kristu imlini bil-qdusija, ġisem ta' Kristu ejja salvani u dem ta' Kristu il-qalbi mla bil-fer, ilma ta' Kristu mil-kustat ħanipruvaw il-kant finali li huwa paġna 64, kantaw biss ir-ritornell. Ħafna minnkom jafuh kantaw flimkien. Ġieħ natuk Kristu Ġesu, kont minn dejjem, m'għandekx tmien. Int sultan għalhekk twelidt, trid bimħabtek tiġbidna lejk. Ekku s-set naraw li il-Prim Ministru, Signora Gonzi, għadu postom fil-post riservat għal-jom, ħadejn il-Prim Mħallef u fuq in-naħa l-oħra naturalment hemm il-President Dr. Edward Ferekadani u s-Sinjura Ferekadani. Illum kif qed jistenna il-Knisja Katedrali hija l-libsa tal-festa bil-damask, bil-linef u tagħti derta s-sew sabiħa tagħtina l-Knisja. Mod l-iktar dekorus u eleganti. Għalissa kif għadna il-wet mill-assessin animaturi għadu jipprova jmexxi il-kongregazzjoni fil-kant li se jsir matul il-pontifikal solenni. Dan qed isir biex sedittant kif għadna jilħu l-sfijiet konċelebranti jilbsu l-bis sagru u mbagħad tibda l-proċessjoni kif diġà rajna fil-bidu, tibda l-proċessjoni toħroġ minn ġewwa s-sagristija fuq naħat isfel u titla it-taraġġ sal-katedral tidħol fil-korsija li fiha se jieħdu sehem ukoll diversi nies nispjegawlkom min huma. Iktar tard meta
tibda il-proċessjoni. Xi saċerdoti diġà jinsabu fuq il-siġġijiet lesti li fuq żewġ naħat tal-Presbiterju. Ekku barra il-mina edha tiġi formata il-proċessjoni li l-ewwel lider semma biċ-ċensier, naturalment mbagħad id-djaknu bis-salib tal-kleru u żewġ akkolti. Naraw ukoll iktar tard dak id-djaknu bil-Evanġelarju fidejh, l-abbatini, seminaristi, mbagħad il-mazzier tal-kapitlu u wieħed imbagħad nispjegalkom minnhom. Dawn huma ċerti assessin li diġà ħadu posthom u li naturalment mhumiex kollha se jieħdu parti fil-proċessjoni. Fost dawna il-saċerdoti wieħed jilma' ukoll ħafna saċerdoti minn Malta li ġew propju għall-okkażjoni. Fil-qalba tal-liturġija tal-lum ukoll ser tinqara littra apostolika hija il-prova tal-għaqda li teżisti bejn il-Kulleġġ Episkopali tal-Isqfin mad-dinja kollha u l-Isqof ta' Ruma li huwa il-Papa. Minħabba li din hija okkażjoni ta' talb u qegħdin fid-dar ta' Alla, nfakrukom biex jekk jogħġobkom titfu il-mobiles biex nirrispettaw dejjem id-dinjità tal-post. Ekku, issa kif qed taraw bdiet il-proċessjoni. L-ewwel jimxi iċ-ċensier, il-salib tal-kleru bejn iż-żewġ akkolti, u mbagħad id-djaknu l-Evanġelarju, ġifieri l-ktieb li fuq ara l-Evanġelu, dan huwa djaknu Michael Gallia. Mxew ukoll l-abbatini u issa għad kbir ta' saċerdoti li se jieħdu parti f'żina il-proċessjoni tal-bidu, mbagħad jieħdu posthom propju kif għattilkom fuq is-siġġijiet li hemm fuq kull naħa tal-Presbiterju. Illum nisnaħsbu li kważi il-Knies kollha tawdex illum jinsabu magħluqin jekk ma nistax żball ma kellux isir aktar qudies wara t-8 ta' filgħaxija. Propju għaliex kulħadd kien mistenni li jiġi hawnhekk biex jassisti għal din iċ-ċerimonja li l-aħħar li direk fostna hija fil-konsagrazzjoni ta' Monsinjur Nikol Kawki 38 sena ilu. Is-saċerdoti huma kollha bl-istola, għax naturalment billi se jikkonċelebraw, jkunu jibsi l-istola u hemm ukoll minnhom huma libsin il-pjaneta. Qegħdin naraw fosthom issa il-kulleġġ tal-Kappillani. Konsulturi. Ekku, Monsignori, tal-kapitlu tal-katedral,
fil-proċessjoni qed jieħu sem ukoll missier u Monsignor Mario Grek kif qed taraw jinsabu fuq kull naħa tiegħu. Waqt li l-isfiet l-oħrajn bħalissa jinsabu kollha libsin il-mitra, ġifieri għandek lill-Nunzju Apostoliku u mbagħad għandek l-Arċisqof Merċieqa, l-Isqof Silvester Magro, l-Isqof Annetto De Pasquale u l-Isqof Adeodato Mikallev, dawna huma kollha libsin il-mitra, iżda l-Isqof Mażur ġifieri Mario Grek għadu mhux libes il-mitra għax naturalment dina tingħatalu propju iktar tard matul dina iċ-ċerimonja ta' dal-għodu. Jinsab biss libes il-kallotta ħamra. Dik il-kallotta ħamra li tiftakru derna rajnija wkoll f'ritratt minn tiġi qiegħda fuq ras Mario Grek minn l-istess l-Isqof ta' Għawdex Monsignor Nicol Gawdi. La dubju il-ġenituri fuq wiċċhom jidher il-ferħ li kiraw il-dana l-ewwel wild tagħhom mażul biex imexxi il-Diocesi ta' Għawdex. Tal-mużika Maestro Carmel Grek, hu l-istess Isqof elett, li huwa dana Maestro Grek huwa Maestro di Kappella fil-parroċċja ta' San Gregor Kerċa. Imbagħad hemm bħala direttur mistieden Monsignor Marco Frisina, Maestro di Kappella tal-Bażilika tal-Lateran Ruma u responsabbli mill-uffiċċju liturġiku tal-Vigarjat ta' Ruma. Il-Quddisa li se nisimgħu hija kompożizzjoni ta' Maestro Nazzarino Orefalo, Quddisa San Antonio. L-innijiet tal-Quddisa huma komposti mill-istess Monsignor Marco Frisina, maqlub għal Malti mill-Arċidjaknu mill-Arċipriet Carmelo Orefalo, u l-akklamazzjoni wara l-konsagrazzjoni hija ta' Monsignor Martin Portelli, Christus Vincit ta' Antoine Merċieqa, Tedeum tal-kompożitur naxxari Joseph Fenech. Ed jgħidu sem pal-organista Joseph Camilleri. Solisti huma Giorgina Gauci, Rosabel Pavia, Dorian Portelli, Pamela Bezzina, Mariella Spiteri, Mario Portelli, Andrew Sapiano, Charles Vincenti, Albert Buttigieg u Pio Dalli. Sul basrijiet tal-kori, Antoine Merċieqa, Maria Rose Cicluna u Mariella Spiteri. Il-kor Mirabitur għandu bħala direttriċi l-Simona Attard. U kor mal-Assemblea Voci Angelike, direttriċi Grace Vella, l-organista Ronald Camilleri.
Għalissa l-isfijiet waslu propju fil-bidu tal-korsija ġbidi fil-bib maġġur waqt li il-saċerdoti li għaw, għad kbir ta' saċerdoti, nirrepeti, għad kbir ta' saċerdoti, mux biss saċerdoti dioċezani, iżda wkoll anki reġjużi, ġbidi ta' ordnijiet reġjużi. Palissa jgħat jitkanta il-kanta tħul, il-ferħ tas-sew. Il-veru ferħ qed jibni dinja ġdida bħal raġġ ta' tama kontra d-lamijiet. Kellem lil-Monsignor Nikol Kawki li se jmexxi dina ċerimonja dal-għodu. Monsignor Kawki sab akkumpanjat mill-Arċiprit tal-Katedral, Monsignor Della Gawci. Mussa sabiħa tara li l-Monsignor Grek bidejh poġġuti fuq spallet mis-sieħi. Dik l-ispalla njaf kemm ġarritu dik il-tarbija. Anzi, siru anzi wkoll fuq spallethom ukoll. Wieħed jinnota l-informalità ta' dana iż-żagħżugħ isqor. Ġdid qed jieħu bidejn il-President is-Sinjura Benegadami u il-Prim Ministru u s-Sinjura Gonzi. Ilku George bissir l-isqo barra bidej kon il-Prim Ministru. Ibus bil-lommu u l-missiru qabel dawna imorru jieħdu postom fil-post riservat għalihom. Akkumpanjat minn żewġ saċerdoti jieħdu l-bidejh u wasluh ġlejn l-artal fejn hemmhekk Monsignor Grek ibus l-artal. Dawna iż-żewġ saċerdoti huma Don Daniel Sherry, kappellin ta' San Lawrence, u Don Luis Bezzina.
Monsignor Michael Kawki issa kif isir fil-bidu ta' kull qudiesa solenni idur madwar l-altar waqt l-inċensat. Mbagħad inuriħu postu fis-sedja li hemm propju fuq l-altar maġġur. Principali ta' dina l-ordinazzjoni. Wissema li jispiċċa il-kan tal-kor ta' dan għalim tal-bidu. Il-veru fer qed jibni dinja ġdida għal raġġ ta' tama kontra l-amijiet. tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Issa ser isir il-qari ta' l-att Nodu tal-distribuzzjoni bil-qiegħda. ta' littra apostolika. Issa ser tiġi murija litra apostolika lill-Kulleġġ tal-Konsulturi u jsir l-att ta' reġistrazzjoni mill-Kanċellier tal-Kurja Monsignor Dunsar de Brincat. U wara l-istess kanċellier se jaqra l-att ta' reġistrazzjoni. Jintwera kif għadna l-att ta' reġistrazzjoni ta' littra apostolika u issa naraw li l-Monsignor Salf de Brincat, il-reġistratur, jew il-kanċellier jirreġistra dana l-att apostoliku. Ekku jidher l-att apostoliku qed jintwera lill-konsulturi u lill-pubbliku preżenti. Naturalment, dana id-reġistrazzjoni tinżel fl-atti u wara li ssir dina reġistrazzjoni, il-kanċellier suppost jaqra l-att biex kulħadd jisimgħu jkun jaf x'inhu. Ekku dak huwa mill-att li huwa firmat fisem il-Papa Benedittu XVI, Benedictus Episcopus Servus Servorum Dei. Benedettu isqob għaddej tal-qaddeja tal-Alla. Moment ta' silenzju bħalissa waqt li qed issir dina reġistrazzjoni mill-Kanċellier tal-Kurja. Il-Kanċellier issa se jaqra l-littra apostolika. Ta' reġistrazzjoni tal-littra apostolika u l-mandat apostoliku tal-ħatra ta' Monsir Mario Grek bħala isqof ta' Għawdex. Illum 22 ta' Jannar ta' sena 2006 fil-Knisja Katedrali ta' Għawdex fil-bidu ta' konċelebrazzjoni pontifikali ippreseduta mill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Nicol Giuseppe Kawki, jiena hawn taħt iffirmat Kanċellier tal-Kurja niddikjara u nikkonferma li huma preżenti u qed jieħdu sehem f'din il-konċelebrazzjoni
L-Eccellenza tiegħu Monsignor Giuseppe Mercia, Arċisqof ta' Malta. L-Eccellenza tiegħu Monsignor Felix de Blanco Prieto, Nunzju Apostoliku għal Malta. L-Eccellenza tiegħu Silvestro Magro, Amministratur Apostoliku ta' Benghazi. L-Eccellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Emanuel Gerada, Nunzju Apostoliku Emeritu. L-Eccellenza tiegħu Monsignor Franza Diodato Mikallef, Isqof Emeritu tal-Kuwait. U Dun Daniel Farrugia, ir-rappreżentant tal-Isqof Martinelli ta' Tripli. Flimkien ma' kbir ta' saċerdoti dioċesani u reliġjużi ta' dioċesi ta' Għawdex u rappreżentanza tal-kleru tal-Arċidioċesi ta' Malta u l-poplu ta' Alla. Fosthom l-Eccellenza tiegħu Edward Fenek Adami, President ta' Malta. L-Onorevoli Dr. Lawrence Gonzi, Prim Ministru ta' Malta. L-Onorevoli Dr. Alfred Sand, Kap tal-Oppożizzjoni u rappreżentanti oħra tal-poplu Malti u Għawċi. Littra tal-Papa Benedittu XVI li jġib id-data ta' 26 ta' Novembru tas-sena 2005 murija lill-Kulleġġ tal-Konsulturi mill-Wis Reverendu Dun Renato Borġ waqt l-istess konċelebrazzjoni pontifikali hija vera u awtentika. B'dan id-dokument il-qdusija tiegħu il-Papa Benedettu XVI ħatar lill-Vigarju Ġudizzjali tat Tribunal Dioċesan ta' Għawdex u kappellan tal-Parroċċja ta' San Girgor Kerċem Għawdex, Monsignor Mario Grek, bħala Isqof Dioċesan ta' Għawdex, wara li l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Nicol Giuseppe Cauchi irriżenja minħabba l-età kanonika. F'din l-istess ittra, il-qdusija tiegħu il-Papa Benedettu XVI qed jawtorizza lil Monsignor Mario Grek biex jażel isqof li jista' jagħtih l-ordinazzjoni episkopali barra mill-Belt ta' Ruma. Li ordinazzjoni ser tingħata llum 22 ta' Jannar tas-sena 2006 mill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Isqof Nicol Giuseppe Cauchi, assistit mill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Giuseppe Mercia, Arċisqof ta' Malta, u mill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Felix de Blanco Prieto, Nunzju Apostoliku għal Malta. Dan id-dokument ġie firmat u autentikat bis-siġil tal-Kurja illum 22 ta' Jannar tas-sena 2006 u ser jiġi reġistrat u kkonservat fl-Arkivju tal-Kurja Dioċesana ta' Għawdex. Monsignor Salv de Brincat, Kanċellier. Smajna il-qari ta' l-ittra apostolika li ħatret il-Monsignor Grek bħal Isqof ta' Għawdex tilqara bil-Kanċellier tal-Kurja, Monsignor Dun Salv de Brincat. U issa sinnatu bidu għal pontifikal solenni. Nistqar Alla li jista' kollox u jikomuti jiena nibki ħafna mill-sib għalek bil-lok mqazzama hija dejjem l-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom kuti biex tolbu għalija u lejja għall-għan. ħenna għalina Alla li jista' kollox, jafrinna n-nubietna u wassanna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nisimaw issa l-kant tal-Kirje dejjem dak id-direzzjoni ta' Maestro Grek.
Monsignor Episcopos Kautis se jintona il-Gloria in Excelsis Deo.
Isqof issa jgħid it-talba tal-kolletta. Jitolbu. U Alla b'don biss tal-grazzja tiegħek tal-ħaġeb, trid li dan il-qaddej tiegħek, is-saċerdot Mario, imexxillu il-Knisja tiegħek f'Għawdex, għatih li jaqdi b'mod xieraq il-Ministeru tal-Uffiċċju ta' Isqof u bil-kelma u bl-eżempju imexxi l-poplu f'dak li ilu. Intu tmexxeh f'kull ħaġa bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Wasanna issa għal-liturġija tal-kelma u l-qari se jsir minn Stefan Grek. Xtip ta' raj huwa il-mulej li jest li jagħti ħajtu għal kull waħda minn naġijiet tiegħu. Fis-sam responsorjali se nkantaw flimkien hawn jien ġej mulej biex jiena nagħmel ir-rieda tiegħek. Fit-tieni qari se jkollna komunità primittiva nisranija li hija maquda mat-tagħlim tal-Apostli fil-qsim tal-ħobs u anki fl-imħabba u l-għaqda ta' Bellaħwa. Imbagħad il-Vanġelu se jipproklama l-istorja tad-dixxipli ta' Emmaus illi għarfu lil Ġesu Kristu rebbieħ fuq il-mewt fil-qsim tal-ħobs. Nisimgħu l-qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-mulej. Arawni, hekk jien se nfittex in-naġġ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Bħalma r-raj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naġġ imxerda tiegħu, hekk naħseb jien fin-naġġ tiegħi u insalvahom minn kull fejn xterdu fi żmien is-sħab u s-swied tal-ajru. Noħroġhom minn qalb il-popli, niġborhom mill-artijiet, inġibhom lejn arthom. Nirawhom fuq il-muntanji ta' Iżrael, fil-widien u l-meddiet kollha tal-art. F'mera dbnina qatt nirawhom u fuq l-iġbla għolja ta' Iżrael tkun merathom. Hemm jinxteħtu f'mera bnina u jimirħu faħ tajba fuq il-muntanji ta' Iżrael. Jiena stess nira in-naġġ tiegħi u jiena nserrahom oraklu ta' Sid il-mulej. Jiena nfittex il-mitlufa, inreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa l-ġrieħi tal-miġruwa u inqawwi il-marida. Inħares is-smina u l-qawwija u narawhom bil-ġustizzja. Il-kelma tal-mulej. Jitkanta issa responsorjali hawn jien ġej u mulej.
Se niġu issa għat-tieni qari mill-ktieb tal-Apposti. It-tieni qari se jsir mir-Rose Attard li hija tfajla qamja u għalhekk se daqrah bil-Braille li hija s-sistema ta' qari bit-tikek mabżin il-barra li jużaw l-omja. Il-ħajja tal-ewwel disċipli. Mir-Rose Attard. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien id-disċipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' imbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu il-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Daw kollha li kienu jemnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejnietom, ibiegħu ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu id-dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kull jum kienu jmorru fit-tempju flimkien. Jaqsmu l-ħobs fi djarhom u jissieħbu fl-ikel bi qlub ferħana u safja. Kienu jfaħru lil Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U min jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-mulej.
Issa jinqara il-Vanġelu ta' San Luqa, id-disċipli għarfu l-Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li tnejn mid-dixxiepli kienu sejrin lejn l-aħar jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. U hu qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja? U huma wafqu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawk il-jiem? X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-Emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu, kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn din il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fuqu fl-Iskrittura. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżduma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu kien għab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa ikellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura? Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura lejn Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Id-djakn issa jieħu il-ktieb tal-Evanġelju liċ-ċelebrant prinċipali biex ibusu, u mbagħad bil-qima kollha qiegħed il-ktieb tal-Evanġelju fuq l-altar fejn dan jibqa' sakemm jittieħed iktar tard biex jitqiegħed fuq ras l-issob il-ġdid. Ekku naraw li d-djaknu
ipoġġi il-ktib tal-Evanġeli fuq l-artal. Issa titkanta il-Veni Creator Spiritus. Nkantaw flimkien il-Veni Creator. Veni Creator Spiritus, mentes tuorum visita, impresso per la grazia, et tu creasti pectora, qui diceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus ignis caritas, spiritualis suctio. Tu septiformis munere, digitus petene extere, turite promisum Patris, sermone idas futura. Accende lumen sensibus, in fonde amorem corribus, infirma nostri corporis, virtute firmas perpeti. Ostem repellas longius, acem dones protinus, doctores icte previo, vitemus omne noxium. Per te sciamus da Patrem, nostamus ad te Filium, teque utriusque Spiritum, credamus omni tempore. Deo Patris in gloria, et Filio quia mortuis, surrexit ac Paraclito, in saeculorum saecula. Amen. Issa wasanna dik il-parti ta' ċerimonja li hija sinifikanti ħafna għaliex issa il-presbiteri assistenti ta' l-isqof Mażur, Monsignor Mario Grek, ser iwassluh quddiem l-isqof prinċipali tal-ordinazzjoni u hemmhekk isellimlu. Ara il-Vanġelu ta' San Luqa, id-disċipli jarfu l-Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li t-tnejn mid-disċipli kienu sejrin lejn l-aħar jismu Emmaus,
xi 60 stadju bot minn Ġerusalemm jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. U hu qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? U huma wafqu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawk il-jiem? X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-Emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu, kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn din il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fuqu fl-Iskrittura. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżduma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu kien għab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa ikellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura? Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura lejn Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Id-djakn issa jieħu l-ktieb tal-Evanġelju liċ-ċelebrant prinċipali biex ibusu, u mbagħad bil-qima kollha qiegħed il-ktieb tal-Evanġelju fuq l-altar fejn dan jibqa' sakemm jittieħed iktar tard biex jitqiegħed fuq ras l-issob il-ġdid. Hekk naraw li d-djaknu ipoġġi il-ktieb tal-Evanġelju fuq l-altar. Issa titkanta il-Veni Creator Spiritus. Spiritus, mentes tuorum visita, in
Mons vivus ignis caritas, espiritualis sunctio, tu septiformis prunere, digitus petene dextere, turite probis cum patris, sermone itas cultura, accende lumen sensibus, in fonde amorem cordibus, infirma nostri corporis, virtute firmas perpeti, ostem repellas longius, acemque dones protinus, doctores icte previo, vitemus omne noxium. Per te sciamus da Patrem, nostamus ad te filium, teque utriusque spiritum, credamus omni tempore. Deo Patris in gloria, et Filio quia mortuis, surrexit ac paraclito, in saeculorum saecula. Amen. Issa wasanna f'dik il-parti ta' ċerimonja li hija sinifikanti ħafna għaliex issa il-presbiteri assistenti ta' l-isqof Mażur, Monsignor Mario Grek, ser iwassluh quddiem l-isqof prinċipali tal-ordinazzjoni u hemmhekk isellimlu. Missier, il-Knisja Fawdex titolbok li inti tordna lill-Presbiteru Mario Grek għal ħidma tal-Episkopat. Għandkom il-mandat apostoliku Iva għanna. jinqara. Hawnhekk issa nqara l-mandat apostoliku waqt li issa kulħadd tipoġġi bil-qiegħda. Biex nisimgħu littra apostolika. Benedittu isqof għaddej tal-għaddejja ta' Alla. Lil maħbub iben tagħna Mario Grek mill-kleru ta' Għawdex u hemmhekk sa issa vigarju ġudizzjali u kapillan. Isqof elett tal-istess komunità ekklezjali, slim u barka apostolika. Fi żmien tal-Avvent nitolbu ħerqana kuljum lil feddej tagħna Sidna Ġesu Kristu, il-ju it-triq, il-verità u l-ħajja sabiex iġib il-ferħ tas-salvazzjoni lid-dinja kollha. Iżjed issa noffru talb speċjali għal merħla tad-Djoċisi ta' Għawdex billi l-aħħar isqof ta' din il-komunità ekklezjali, il-venerabbli Ħuna Nikol Giuseppi Kawki, ta' ir-riżenja mill-uffiċċju ta' tmexxija tagħha.
Għalhekk fil-waqt li ridna nagħtu l-ogħla Ministru tal-Misteri Qaddisa lil din id-djoċesi, ħsibna fik, maħbub iben tagħna. Verament, inti iben ta' din il-merħla u rejt għaqal pastorali fl-uffiċċju ta' kappillan li wettaqt. Kif ukoll ħila fil-ħwejjeġ ekleżjastiċi fid-dmir tiegħek bħala vigarju ġudizzjali. Għalhekk, bl-awtorità apostolika tagħna fuq il-parir tal-Kongregazzjoni tal-Isqfijiet, natuk in-nomina ta' Isqof ta' Għawdex bid-drittijiet ġuridiċi u obbligi marbutin magħha. Min qalbna inħalluk tirċievi l-ordinazzjoni episkopali barra il-belt ta' Ruma minn Isqof Kattoliku skont il-preskrizzjonijiet liturġiċi. Imma qabel inti għandek tagħmel l-istqarrija tal-fidi u l-ġurament ta' fedeltà lejna u lejn is-suċċessuri tagħna skont il-liġijiet u n-normi tal-Knisja. Li il-formuli tal-atti tagħhom iridu jintbagħtu minnek lill-kongregazzjoni li semmejna. Hemm bżonn tarraf lill-kleru u lill-insara fidili ta' Għawdex b'dan id-digriet tagħna li lilhom aħna nħeġġu biex miegħek raj ġdid mogħti lilhom jgħixu kuljum ħajja xierqa li f'kollox toġob lill-Alla. Mogħtija f'Ruma, San Pietru fis-26 tax-xahar ta' Novembru tas-sena tal-Mulej 2005 fl-ewwel sena tal-pontifikat tagħna. Benedittu 16. Wara l-akklamazzjoni ta' Kristus Vincit, issa l-isqof prinċipali tal-ordinazzjoni Monsignor Kawki jagħmel l-omilija. Għat-tielet darba dan il-katedral li ninsabu fih kellu x-xorti li jkun xhieda ta' ordinazzjoni episkopali wara it-tnejn l-oħra. Waħda meta ġejt ordnajt jien fl-1967 u l-oħra qabel tal-predeċessur tiegħi il-mibki Monsignor Giuseppe Pace fis-sena 1944. Waħna wkoll ix-xurtjati li nassistu għal din il-funzjoni liturġika li fija Monsignor Mario Grek se jiġi ordnat isqof u jibda l-missjoni tiegħu bħal raj spiritwali ta' din id-djoċesi Għawċija. L-ordinazzjoni episkopali hija ġrejja importanti fil-ħajja tal-Knisja Universali u jeħtieġ li tinkiteb bit-tri tad-deb fl-istorja tal-Knisja lokali, jiġifieri tad-djoċesi li tkun qiegħda tilqa' ir-raj il-ġdid tagħha. Din l-ordinazzjoni hija prova tal-vitalità tal-Knisja
Għad li l-Knisja għandha iktar minn 2000 sena, iżdija ħajja u żagħżugħa. Kull meta jiġi konsagratis of ġdejt, dan huwa garanzija li l-Knisja għandha futur għaliex huwa jkompli l-apostolat u l-ħidma tal-predeċessuri tiegħu. Il-konsagrazzjoni episkopali hija wkoll sinjal tal-kontinwità tal-Knisja ta' Kristu li hija Knisja apostolika. L-isfijiet għandhom rabta mal-apostli għax kif tgħid il-Lumen Gentium l-isfijiet b'suċċessjoni l-qatt ma tiġi nieqsa sa mill-bidu u mal-frijej li permezz tagħhom jasal it-tagħlim tal-apostli. Kull isqof jiġi konsagrat b'sagrament speċjali, l-ogħla grat tal-Ordni Sagri, li barra milli jżid il-grazzja qaddiesa jimprimi wkoll fir-roħ tiegħu il-karattru li huwa sinjal li ma jitħassar qatt. Il-konsagrazzjoni episkopali tagħtih il-milja tas-saċerdozju, jiġifieri sehem mis-setat saċerdotali li kellu Kristu. Ir-rit tal-ordinazzjoni episkopali. Sa mill-bidu tat-tielet seklu, Sant Ippolitu Martri jagħti ħiel dwar ir-rit tal-ordinazzjoni episkopali kif kienet issejr fi żminijiet bikrin tal-istorja tal-Knisja. Għall-ordinazzjoni tal-isqof kienu jinġabru f'jum il-ħadd il-poplu u l-qassisejn. L-isfijiet preżenti kienu jqegħdu idejhom fuq il-kandidat magħżul għall-episkopat. Il-koll flimkien kienu jitolbu biex l-Ispiritu Santu jinżel fuq min kien ser jiġi ordnat isqof. Imbagħad wieħed mill-isfijiet qiegħed ideħ fuqu u jgħid it-talba konsagratorja. Il-Papa Pawlu VI fil-Kostituzzjoni Apostolika Pontificalis Romani ta' 18 ta' Ġunju 1968 iddikjara li fl-ordinazzjoni episkopali il-materja u l-forma meħtieġin għal validità tas-sagrament huma t-tqiegħed tal-idejn fuq ras tal-kandidat u l-kelmiet li hemm fit-talba tal-ordinazzjoni li sejr nisemgħu minn hawn u ftit ieħor. Il-liturġija tal-ordinazzjoni episkopali tinkludi wkoll xi riti oħra marbutin magħha li għad li mhumiex riti essenzjali għas-sagrament tal-Ordni Sagru iżda jeħtieġ li narfu t-tifsira tagħhom. Dawn huma id-dlik biż-żejt tal-Griżma, loti tas-simboli, tal-ktieb tal-Vanġelu, taċ-ċurkett, tal-mitra u tal-baklu. Id-dlik tar-ras biż-żejt imqaddes tfisser is-sejħa li għandu l-isqof biex jieħu responsabilitajiet ġodda. Difatti fil-Knisja l-isqof għandu rwol ta' tmexxija fit-twettieq tal-missjoni profetika, saċerdotali u regali li huwa jimpenja ruħu li jkompli. Id-dlik taż-żejt tal-Griżma huwa sinjal tal-unzjoni speċjali tal-Ispiritu Santu li bih il-Ministeru tal-Isqof jagħti l-frott tiegħu. Il-ktieb tal-Evanġelju li jiġi mqiegħed fuq ir-ras tal-Isqof il-ġdejd u mogħti wkoll f'idejh huwa sinjal li huwa sejr ikollu responsabbiltà li jxandar kontinwament il-messaġġ ta' Kristu miġbur f'dak il-ktieb u li jħabbrek biex kull attività tiegħu tkun ispirata minnu waqt li jiftakar li huwa l-qaddej tal-Evanġelju għat-tama tad-dinja. Iċ-ċurkett tifisser il-fedeltà u r-rabta tal-isqof mal-Knisja għarusa ta' Kristu u jfakru f'dawk il-kelmiet tal-Apokalissi. Kun fidel sal-mewt u natik il-kuruna tal-glorja. Il-mitra tfakkar li għandu jiddi bid-dija ta' qdusija biex ikun jistħoqlu il-kuruna tal-glorja inkorruttibbli meta jidher Kristu, il-prinċep u r-raj. Il-baklu huwa sinjal tal-awtorità li għandu l-isqof biex bija jwettaq id-dmir tiegħu li jħossib il-merħla afdata fidejh. Il-missjoni u s-setat tal-isfijiet. Skont il-Lumen Gentium, l-isfijiet bħala suċċessuri tal-Apostli jirċievu mill-mulej li lilu natat kull seta fis-sema u fl-art il-missjoni li għalmu ġinus kollha u jippritkaw l-Evanġelju lil kull ħulqien sabiex id-nedmin kollha permezz tal-fidi, tal-ma'mudija u tal-ħarsien tal-mandamenti jiksbu is-salvazzjoni. Il-Konċilju Vatikan it-Tieni ikompli jgħidilna li l-konsagrazzjoni episkopali
tagħti lill-isfijiet mad-dmir li jqazzu lill-oħrajn dak li jgħalmu u jiggvernaw waqt li jżid jgħid li huma għandhom iħaddmu dawn is-setat f'komunjoni ġerarkika mar-ras u mal-membri tal-kulleġġ episkopali, jiġifieri mal-Papa u mal-isfijiet l-oħra. Bl-ordinazzjoni episkopali l-isfijiet jingħatalhom l-Ispirtu Santu u jsiru ta' bilħaq għalliema tal-fidi, saċerdoti u rajja awtentiċi kif isejħilhom il-Kunċilju. Huma għandhom sem speċjali fil-missjoni tal-Knisja, jiġifieri dik li jkomplu sal-aħħar tas-sekli il-ħidma ta' Kristu, raj etern, għax Kristu ta' lill-apostli u l-suċċessuri tagħhom il-kmand u s-seta li għalmu l-ġnus u li jqazzu lill-bnedmin. L-isqof dioċesan. Dak li jedna dwar kull minnu ikkonsagrat isqof jotwis iktar għall-isqof li għandu responsabilità tad-dioċesi. Dwar id-dinjità tal-isfijiet dioċesani, il-Papa Jun 13 fl-enċiklika Commulta Sint ta' 8 ta' Diċembru 1882 kiteb kif il-Papa huwa l-imgħallem il-kap tal-Knisja kollha, hekk l-isfijiet huma l-mexxejja u l-kapijiet tal-knejjes li kull wieħed minnhom ikun irċieva. L-isqof dioċesan għandu l-jett u d-dmir li jgħallim il-messaġġ tas-salvazzjoni, iqaddis il-bnedmin u jiggverna l-merħla f'data fidejh. L-isqof huwa l-ħabbar tal-fidi u għandu d-dmir tal-predikazzjoni tal-Evanġelju u wieħed fost id-dmirijiet prinċipali tiegħu. L-isfijiet bit-talb u l-ħidma tagħhom, speċjalment biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u bl-amministrazzjoni tas-sagramenti, isawbu bl-abbundanza u b'modi differenti il-milja tal-qdusija ta' Kristu fuq il-poplu. Hekk ukoll l-isfijiet imexxu l-knejjes partikolari f'dati fidejhom bħala vigarji u delegati ta' Kristu bil-parir tajjeb, bil-persważjoni, bl-eżempju iżda wkoll bl-awtorità u bis-seta sagra tagħhom. Il-missjoni tal-isqof dioċesan hija dik li jkun fiċ-ċentru tal-Knisja lokali biex ikun l-ewwel fil-fidi, l-ewwel fil-karità, l-ewwel fil-fedeltà u l-ewwel ukoll fis-servizz tal-komunità ekleżjali. Dmirijiet tal-insara l-isqof tagħhom. Il-Kunċilju Vatikan II jgħallem li l-isfijiet b'istituzzjoni divina huma s-suċċessuri tal-Apostli bħala rajja tal-Knisja li min jisma' lilhom jisma' lill-Kristu u min iwarrab lilhom iwarrab lill-Kristu u dak li bagħat lill-Kristu. Huwa dmir tal-insara li jħarsu lejn l-isqof bl-għajnejn tal-fidi, hekk li jaraw fih persuna sagra fi grad l-iktar għoli minħabba relazzjonijiet li għandu ma' Alla u minħabba s-setat li għandu biex jista' jwettaq is-servizz tas-santifikazzjoni tal-bnedmin. Kemm il-klieru kif ukoll il-lajċi għandhom id-dmir li jirrispettawh u li jikkollaboraw miegħu. It-tieni sinodu dioċesan ta' Għawdex, l-artiklu 17, ifakkarna f'dan id-dmir. L-insara u speċjalment il-klieru għandhom l-obbligu speċjali li jagħtu lill-isqof ima, obbedjenza u imħabba u għalhekk għandhom iwettqu bil-kliem u bl-emil l-ordnijiet tiegħu u jħobbuh ta' bilħaq b'imħabba ta' wlied. L-insar għandhom ukoll id-dmir li jitolbu għall-isqof tagħhom. L-isqof dioċesan jitlob ta' kuljum għalihom u fil-ħdud u l-festi joffri is-sakrifiċċju tal-quddiesa għall-poplu f'dat fidejh. U min-naħa l-oħra l-insara għandhom jitolbu għall-isqof li għandu ir-responsabilità spiritwali tagħhom. Fl-Atti tal-Apostli naqraw li l-insara ta' Ġerusalemm kienu qegħdin jitolbu bil-ħerqa għal San Pietru meta dan kien mitfuħ fil-ħabs. Jgħidilna l-Atti tal-Apostli, Pietru kien arrestat fil-ħabs u fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lill-Alla għalih bil-ħerqa. Hekk ukoll l-insara ma għandhomx jgħidew li jitolbu għar-rajja spiritwali tagħhom u b'mod speċjali meta dawn ikunu għaddejjin minn momenti ta' tribulazzjoni. Eżortazzjoni lill-isqof il-ġdid. U issa indur lejk maħbub ħija fl-Episkopat f'dan il-jum memorabbli ta' ħajtek u ntennilek l-istess kliem
tal-Apostlu Missierna San Pawl li huwa kiteb lid-dixxiplu għażiż tiegħu Timotju. Ħares bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu li għammar fina it-teżor sabiħ li kien afdat fidejk. Woqgħod dejjem b'għajnejk miftuħa, stabar fit-tiġrib, għamel ħidma ta' evanġelista, għaqdi sewwa il-ministeru il-misteru tiegħek. Għamel il-qalb. Alla qatt mu sejjer ħallina weħedna, għax kif jgħid San Pawl, Alla u fidil u ma jħallikomx tiġġarbu iktar milli tifilħu u jaħseb li ma t-tiġrib jagħtikom ukoll il-qawwa u l-għajnuna biex tkunu tistgħu tifilħu għalih. Imsaħħa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, immexxi minn Kristu ir-Raj Divin, mimli b'fiduċja kbira fil-ħarsien tal-om tal-Knisja l-Verġni Marija. Għamil kuraġġ u b'ottimizmu nisrani u fidejk it-triġija ta' din id-djoċesi għażiża tagħna. Alla miegħek dejjem, u aħna wkoll nweduk il-lealtà u l-kooperazzjoni tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Smajtu applaus l-omilija ta' Monsignor Isqof Kawki li spiċċat b'esortazzjoni l-istess Mario Grek li Isqof elett. Issa hija ċerimonja sabiħa ħafna li tikkonsisti fil-tqejt ta' żejt u l-weda tal-mażul quddiem l-Isqof li huwa l-Isqof prinċipali tal-ordinazzjoni. Drawa antika tal-missirijiet qaddisa trid illi l-Isqof qabel jiġi ordnat jiġi mistoqsi quddiem il-poplu kollu x'inhi l-fehma tiegħu dwar il-ħarsien tal-fidi u l-qadi tad-dmirijietu. Għalhekk għażi sħija trid inti taqdi sal-mewt id-dmir f'dat lilna mill-Apostli, dmir li ser jiġi mogħti lilek bit-qiegħed tal-idejn flimkien mal-grazzja tal-Ispirtu Santu. Iva irrid. Trid inti bil-fedeltà kollha tħabbar bla qiegħda l-Evanġelju ta' Kristu. Iva irrid. Trid inti tħares bla mittifes u fi sħoħija tiegħu kollha it-twemmin nisrani skont it-tradizzjoni li ġejja minn żmien l-Apostli li l-Knisja ħarset dejjem u kullimkien. Iva irrid. Trid inti tibni il-ġisem ta' Kristu, jiġifieri l-Knisja tiegħu, u tibqa' maqut mal-ordni tal-isfijiet taħt l-awtorità tas-suċċessur tal-Apostlu San Pietru. Iva irrid. Trid inti turi fedeltà u obbedjenza lis-suċċessur tal-Apostlu San Pietru. Iva irrid. Trid inti flimkien mal-imseħbil tiegħek fil-Ministeru, il-Presbiteru u d-Djakni bħala misser tajjeb turi ħerqa li ma bħala għal poplu qaddis-Talla u tmexxih fit-triq tas-salvazzjoni. Iva irrid. Trid inti fisem il-mulej turi ruħek twajjeb u ħanin mal-fqar, mal-orba, mal-imsejknin kollha. Iva irrid. Trid inti bħala rajt tajjeb tfittex in-naġiet mitlufa u treġġaħħom lura fil-merħla tal-mulej. Iva irrid. Trid inti titlob bla qiegħda lill-missier li jista' kollox għal poplu qaddis tiegħu u taqdi bla għajb il-ħidma tiegħek tal-qassis il-kbir. Iva irrid bil-għajnuna ta' Alla. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala sa tmiem. Issa l-Isqof konsagrant jagħmel stedina lil poplu miġbur għat-talb permezz tal-kant tal-litanija tal-qaddisin u hawn kulħadd iqum bil-wieqfa. Nitolbu ħuti eżies biex Alla li jista' kollox fit-tieba tiegħu jagħti l-milja tal-grazzja tiegħu lil dan il-magħżul huwa u jieħu ħsieb l-ħtiġijiet tal-Knisja.
għal-kant tal-Italija tal-qaddisin kollha li sfijiet niżlu minn postu marru qudiem l-altar. Maria
كان tal-Italija list of Mażul kien memdud biċ-ċuflar kif rajtu issa it-talba minn Monsignor Kawki. Ilqa bil-ħniena mulej it-talb tagħna u sawwab fuq dan il-qaddej tiegħek il-qawwa tal-barka tiegħek. Intu tagħtih il-milja tal-grazzja tas-saċerdozju bi Kristu Sidna. Amen. List of consagranti principali jgħati deħ miftuħa l-altar Monsignor Kawki fuq il-Valdistorju biex issa niġu ċerimonja ta' tqejt tal-idejn u t-talba tal-ordinazzjoni. Imbagħad list of consagranti principali jgħati l-ktib tal-Evanġelju miftuħ fuq ras list of Mażul u ssir it-talba tal-konsagrazzjoni. Dan għaliex fost id-dmirijiet ewlenin ta' kull list of l-aqwa fosthom huwa ix-xandir tal-Vanġelu. Issa Monsignor Mario Grek u minn fejn kien biċċu fl-art u jburu fl-xlejn l-isqof Kawki li jgħedlu ideħ fuq rasu u l-istess jagħmel il-Nunzju Apostoliku u l-istess jagħmel ukoll Monsignor Arċisqof Giuseppe Merċieqa. Minn fejn kien arkub tieħ u naraw l-isfid l-oħra, Monsignor De Pasquale, ukoll jersaq biex jgħidlu jdejh fuq rasu. Monsignor Mikallef, l-isqof tal-Kuwait. L-isfid kollha preżenti jgħidu jdejhom fuq ras l-isqof Mażul. Issa l-isqof prinċipali tal-ordinazzjoni sejħu l-ktib tal-Evanġelu minn dak li kien qed iġorru, mid-diaknu qed iġorru u jqiegħdu miftuħ fuq ras il-Mażul. Żewġ diakni fuq il-lemin fuq ix-xelluk tal-Mażul jżommu kif qed taraw il-ktib tal-Evanġelu miftuħ fuq ras Monsignor Grek sakemm tintemm it-talba tal-ordinazzjoni li se nisimgħu issa fl-isqof Kawki. U Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu, Missier il-ħniena u Alla ta' kull faraġġ. Inti tagħmmar fluli u tħares l-isfel fuq iċ-ċokon tagħna. Int taraf kollox qabel ma jseħħ. Bil-kelma tal-grazzja tiegħek tajt direttivi fil-Knisja tiegħek. Sa mill-bidu ippedestinajt
il-ġens tal-ġusti minn Abram u għamilt prinċpijiet u saċerdoti u ma ħallejtx nieqes bil-ministeru is-santwarju tiegħek. Għax int oġbok ikollok sa mill-ħolqien tad-dinja it-tifħir ta' dawk li jint għażilt. Jingħaqdu issa U issa fit-tfit l-oħra wkoll. fuq dan il-qaddej tiegħek li jint għażilt dik il-qawwa li tiġi minnek l-ispirtu ewlieni li inti tajt lill-ibnek l-għażiż Ġesu Kristu li hu ta' bħala don lill-Apostli qaddisa u dawn kullimkien waqfu l-Knisja bħala s-santwarju tiegħek għal glorja u t-tifħir ta' ismek għal dejjem ta' dejjem. Missier, int li tarbel fil-fond tal-qlub lil dan il-qaddej tiegħek li jint għażilt għal ħidma tal-Episkopat għatih li jira il-merħla qaddisa tiegħek u jurik il-milja tas-saċerdozju. Bla ebda għajb jaqdik lejl u nar biex il-ħarsa tiegħek fuqna tkun dejjem ħarsa taħnina u joffrilek id-doni tal-Knisja tiegħek. Għatih li bil-qawwa tal-Ispirtu tal-Episkopat ikollu s-seta li jaħfir id-nubiet skont il-kman tiegħek, iqassam il-ħidmiet skont il-preċetti tiegħek u jħoll minn kull rabta skont is-seta li tajt lill-Apostli. Ħajkun jogħġbok għal ħlewwa u s-safa ta' qalbu u għaw jagħmillek offerta quddiemek kollha fwieħa ta' ħlewwa bibnek Ġesu Kristu li bih tingħata lilek glorja, seta u ġieħ mal-Ispirtu Santu fi Knisja mqazza issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa jieħdu l-ktib tal-Evanġelu minn fuq ras l-isqof il-ġdid u għed mid-djakni jżomm il-ktib sakemm jasal il-waqt li jagħted lill-isqof il-ġdid. Se kulħadd joqgħod bil-qiegħda waqt l-isqof prinċipali tal-ordinazzjoni u l-iswiet l-oħra jilbsu l-mitra sa dan it-tant kif qed naraw li madwar on l-isqof il-ġdid qiegħed jitpoġġa spiċċi ta' pardal tal-għażel għaliex issa l-isqof Kawki ixiet il-grembjal tal-għażel u juhu fidejh iż-żejt imqaddis tal-griżma mid-djakni u jitlek ras l-isqof il-ġdid tal-kubtew qudiemu waqt li jgħid talba. Ekku għal-kubteħ Mosju Grek Alla li tak sem mill-milja tas-saċerdozju ta' Kristu isawwab fuqek iż-żejt tad-dilka mistika u jimlijek kull xorta ta' barka spiritwali. Biż-żejt ta' griżma jidlek ras l-isqof il-ġdid. U issa waqt li l-isqof prinċipali tal-ordinazzjoni ġifieri Mosju Kawki jaħsel idejh biż-żejt. Naraw anki l-assistenti ta' l-isqof ġdid jibsu l-biċċi biż-żejt ċarċar u jitkanta l-innu l-ispiritu tal-mulej għajt jistriq fuqi.
Monsignor Isqof Grek issa jgħatjat il-bewsa tal-paċi li l-isfit l-oħra preżenti. U issa jidħol ukoll ġewwa is-sagristija biex hemmhekk naturalment ikompli jixxotta rasu miż-żejt. Waqt li anki l-Isqof Kawki qiegħed ukoll jaħsel idejn biż-żejt iċabbas. Parti oħra taċ-ċerimonja ta' dina l-ordinazzjoni episkopali naturalment issa hija l-loti tal-ktib tal-Evanġelju u tal-insinji pontifikali li kif spjega wkoll l-Isqof Kawki fl-omelija tiegħu huma il-ċurkett li jfisser l-arusija tal-Isqof mal-Knisja. Dana jitqiegħed fis-seba' anulari tal-Ried il-Lemenija tal-Isqof. Dan iċ-ċurkett li se jingħata l-Isqof huwa rigal tal-familja tiegħu stess. Imbagħad ilibsu il-mitra. Din hija mitra li kien ilibes saħansitra il-Papa Giovanni Paolo II. U fl-aħħar jtieħ il-baklu li huwa rigal tad-djoċesi. Fil-waqt li jgħidlu hu l-Evanġelju xandar il-kelma talla. Wara dan l-Isqof konsagranti jagħti ċ-ċurkett il-mitra u l-baklu l-Isqof il-ġdid. Dawn is-sinjali u d-dinjità tal-Ministeru Episkopali. Iċ-ċurkett ifisser il-fedeltà tal-Isqof lejn il-Knisja l-Arusa ta' Kristu. Il-mitra il-ħerqa li għandu jkollu biex jimxi fit-triq tal-Qdusija
fil-waqt li l-Baklu juru l-uffiċċju li għandu taraj li jassess il-merħla tiegħu. Hu l-Evanġelju u xandar il-kelma tal-Alla. ġdid jibus l-Evanġelju li mbagħad jaddih b'dejn id-diaknu li jpoġġih f'postu. U issa qiegħed iċ-ċurkett. Is-seba' annulari tal-Eid il-Lemenija tal-Isqof il-ġdid. Hu ċ-ċurkett siġil tal-fidi u mżejjem fidi safja zombla mit-tifsa l-arusa talla il-Knisja. U issa imiss il-mitra. Hu il-mitra u tiddi fik id-dija ta' qdusija biex meta jarġa' jidher il-prinċep tar-rajja jistoqlok tikseb il-kuruna tal-glorja li qatt ma tidbiel. Naraw issa il-mitra li tlibbes il-Monsignor Grek. Kif għattilkom kienet mitra din li kienet intlibset ukoll mill-Papa Giovanni Paolo II. Hu il-baklu sinjal tal-uffiċċju pastorali tiegħek u ħsieb il-merħla kollha li l-Ispirtu Santu għamlek assess tagħha biex tira l-Knisja tal-Alla. L-isqof il-ġdid jiġi meħud fuq il-katedra biex juri li jurraj il-ġdid tal-merħla afdata lilu. U wara l-isqof konsagranti l-applaus tal-kongregazzjoni, l-isqof prinċipali tal-Nazzjoni stiden l-isqof il-ġdid biex nirriqor fuq is-sedja. wassal l-isqof il-ġdid sa fuq is-sedja li okkupaw għal 38 sena.
jaqsam għall-oħra tal-Presbiteri biex il-mejt jagħti wkoll il-bews tal-paċi l-ismijiet l-oħra li kienu preżenti. Imur issa il-lum il-bissir. Bla dubju, il-ġenituri tiegħu qegħdin jixqaddu ġerdu d-dmuħ ta' pera. Isaħu ġdid, meret ukoll il-bewsa il-President u il-Prim Ministru. L-istof il-ġdid jerġa' jmur issa fil-sedja biex jmexxi issa il-kongregazzjoni bl-istqarrija tal-fidi. Għabel forsi se xi diskors qasir. Interessanti. L-ewwel talba li ser nagħmel magħkom bħala isqof tagħkom hija l-istqarrija tal-fidi. Jiena nemmen falla. Flimkien. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għamin belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja x'jagħmel il-ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u l-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. L-ummejjum u weġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mamudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa ser nibdew liturġija Eukaristika li ser titmexxa mill-isqaf il-ġdid. Waqt li nresqu l-offerti tal-ħobs u l-imbit, magħhom ukoll intellaw it-talb tagħna sabiex il-mulej jaħares u jgħin lill-isqaf tagħna sabiex ikun jista' jaqdi l-missjoni ta' raj skont il-qalb tiegħu. O Sion faħar lil-mexxej u l-fetej u għanni l-raj u l-helistijek u sebħu mill-bandi lubku
دم مشرد ألفي أنت مين مجروح اللي صار لي بزنس الأوفرتي issa Monsignor of Mario Grek sejjer jinċensa l-offerti u mbagħad jinċensa madwar l-alba. Kif rajtu illi hawn ħafna saċerdoti li se jikkonċelebraw kellha jiġu preparati biex jiġu konsegrati għad kbir ta' osti naturalment anki għal dawk li se jitqarbu kif ukoll diversi kalzijiet
l-ilma u l-bit li jiġu wkoll konsegrati. ċensali l-istess Monsignor Isqof, mbagħad li l-konċelebranti kollha, waqt li Monsignor Isqof issa jaħsel idejh. Mbagħad jistieden lill-kongregazzjoni biex talbu l-offerti. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir għat-kattir tal-qadi biex fil-ħnina tiegħek twassal għat-tmiem tiegħu dak li jogħġbok tagħti lil min ma jistħoqlux bi Kristu Sidina. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħħaj lill-mulej għall-għatama. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier qaddis għall-għata dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħaj. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Sant u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. U biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax u mhux biss iżejjem b'sagrifiċċju regali li l-poplu miksub minnu. Iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi ħud u bit-qiegħ tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-Ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu jġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għall-wulidek. Imexxu bl-imħabba l-poplu qaddis tiegħek, imantnuh bil-kelma tiegħek
ويقوم بالسakramenti وما jiddedikaw ħajjithom għalik għas-salvazzjoni tagħhom. Iħabirku ħalli jsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u l-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħru u fer kbir intennulek. Missier ħanin, fiċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna
ilqa u bierik dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija isliem ħarisa għaqada mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Benedettu, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-isqfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Fakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir. Għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu it-talb u x-xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima tifkira tal-Glorjusa Verġni Marija u Malla u Sina Ġesu Kristu, tal-Arus tagħha San Ġosep u tal-Apostli u Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġakbu, Ġwanni, Tumas, Ġakbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Lino, Kletu, Clement, Sistu, Cornelio, Cipriano, Laurenzi, Crisogonu, Giovanni u Paolo, Cosma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti bit-tal tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru lilek ukoll għalija għaddej tiegħek bla ma jistħoqli li jogħġbok tolli għall-ordni tal-Episkopat fil-ħnina tiegħek ħares fija id-doni tiegħek u dak li ksibt bl-uffiċċju li tajtni naqdieħ b'kotra ta' frott mis-sema. Bierek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħa il-ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, bierek, qasam, ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara jitla ħa dan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Reġa' rat il-ħajr, bierek, ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru
tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu għaddejs tiegħek aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni imqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidina, tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, noffru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa u bla teba, il-ħobs għaddejs tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċej tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa tat-tjieba u sliem, il-qaħħhom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, is-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju għaddejs vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu għaddejs tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semina mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej għaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-slim. Lina wkoll mitimbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Ħnina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marċlinu, Pietru, Felicita, Perpetwa, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastazja u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidina. Bih mulej, int dejjem taħla, tqaddes dan il-ġejt kollu, timlieħ bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Nitolbu kif għallimna u jridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltinati, il-kull tritien
fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum tina l-lum. Aħfilna l-bibi għal naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarex lejn dnubitna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbunaw is-saċerdoti li huma jieħdu f'posthom biex jitqarbu f'posthom. Il-motto tal-isqof il-ġdid. Ejjew bl-akbar qima u devozzjoni nersqu l-ikel tal-ħajja waqt li nitolbu għall-isqof il-ġdid tagħna u anki għad-djoċesi tagħna. Waqt li nersqu biex nirċievu l-Ewkaristija b'ordni u devozzjoni nħeġġukom biex timxu skont kif jgħidulkom l-għaxers lejn is-saċerdot l-aktar qrib tagħna. Naturalment billi hawn preżenti ħafna nies, ħafna saċerdoti, jinnataw direttivi li saċerdoti li kif għattu ma fuq iż-żewġ naħat tal-Presbiteri fuq scaffolding li ġi mibni apposta, għalulhom biex jibqgħu posthom, jitqarnu posthom, waqt li l-kongregazzjoni jinnataw direzzjonijiet mill-ushers skont fejn għandhom morru jitqarbu. Naturalment se jkun hawn ħafna saċerdoti li jinżlu jqarbnu lill-kongregazzjoni kemm fil-korsija kif ukoll fin-navati. Minn hawn ftit ieħor issa jibda il-kant ta' waqt it-qarbin innu li jismu il-ħobs tal-ħajja. Il-ħobs ta' ħajja ġdida, demmu biex jifdina, ikel ġismu demmu xorb jatina, grazzja u għajxina dinja kollha. Ekku l-innu tal-qarbin.
wieħed kien jistenna il-tqarbin jieħu ħafna żmien imħabba flat kbir ta' dawk preżenti. Naturalment billi hawn preżenti ħafna nies, ħafna saċerdoti, jinnataw direttivi li saċerdoti li kif għattu ma fuq iż-żewġ naħat tal-Presbiteri fuq scaffolding li ġi mibni apposta, għalula biex jibqgħu postom, jitqarnu postom, waqt li l-kongregazzjoni jinnataw direzzjonijiet mill-ushers skont fejn għandhom morrit qarb. Naturalment se jkun hawn ħafna saċerdoti li jinżlu jqarbnu lill-kongregazzjoni kemm fil-korsija kif ukoll fin-navati. Minn hawn ftit ieħor issa jibda il-kant ta' waqt it-qarbin innu li jismu il-ħobs tal-ħajja. Il-ħobs ta' ħajja ġdida, demmu biex jifdina, ikel ġismu demmu xorb jatina, grazzja u għajxina dinja kollha. Ekku l-innu tal-qarbin.
kif wieħed kien jistenna il-tqarbin jieħu ħafna żmien imħabba fl-kbir ta' dawk preżenti. Jider li it-qarbin għas fil-kursija issa spiċċa, Monsignor Isqof reġa' marħa postu fuq is-sedja u issa jkun baqa it-talba ta' wara t-qarbin u mbagħad naturalment Monsignor Isqof jiġi għad-rit tal-eluq li jikkonsisti fil-kant ta' Tedeum u wara il-barka solenni bil-istess Isqof ġdid.
Palissa fil-korsija qed ikompli qarben id-djaknu Michael Gallia. Il-fatt meta ħsibt li kien spiċċa kien ma spiċċax, imma jekk issa it-talba ta' wara tqarbin. ħaddem fina mulej il-qawwa kollha tal-ħnina tiegħek. Fit-tieba tiegħek wettaqna. Watina l-ħila li noġbuk dejjem f'kollox. Bi Kristu Sidna. Għal-kant tat-Te-Deum. Flimkien. Te-Deum laudamus. Akkumpanjati mill-isfijiet l-oħra, Monsignor Kawki, il-Nunzju Monsignor Merċiqan, l-Arċisqof Merċiqan, niżel matul il-korsija ibierek lill-kongregazzjoni. Issa, naturalment, il-mitra f'rasu u bil-bab bil-lejl, sinjali tal-episkopat tiegħu.
qed naraw issa il-kursija ħareġ fil-bib prinċipali tal-katedral u hemmhekk qed ibierek ukoll lill-folla li naturalment ma rnexxilix tidħol fil-katedral imħabba fil-lat biopolitiċi hemm preżenti. Il-folla qed tilqgħu b'ċabċib kbir.
jiena. Jider li l-isqof issa se jindirizza lill-ġema. Qatt ma ġini dubju illi Kristu għandu qawwa jiġbed id-dinja warajh. Hija l-kelma tiegħu fl-aħħar mill-aħħar qatt niġbed lil kulħadd warajja. U dolodu poplu tal-Alla. Tajtu prova kemm tħobbu lil Mulej Ġesu. Hija l-fidi tagħna fi Kristu illi ħarġitna minn djarna, laqetna flimkien f'din iċ-ċirkustanza. U ritna li hemm momenti fejn aħna poplu wieħed, poplu maqut. U jiena nrot ħajr lill-Alla tal-li tani din il-grazzja li nara din ix-xhieda u nroddu ħajr u nitolbu jenni biex ngħinkom titqawwew fil-fidi tagħkom fi Kristu. M'hemmx skop tal-ministeru tiegħi jew taħut is-saċerdoti jekk mhux biex ngħinu lil xulxejn ħalli narfu il-ġmiel ta' Kristu. U jekk aħna nikbru fl-għarfien tagħna ta' Kristu, tikber l-unjoni bejnietna, tikber l-għaqda bejnietna. Huwa ta' sodisfazzjon illi tara il-Knisja, il-poplu tal-Alla, in kammin, miexi flimkien mar-rajja spiritwali tiegħu. Jiena minn naħa tiegħi inwietkom kif wiet lill-Alla illi nagħti ħajti. Naf li mhix sentenza ħafifa. Naf li forsi jien stess m'iniex nifhem l-implikazzjonijiet tagħha kollha. Imma nagħti ħajti biex Kristu jissawwar fikum. U jekk Kristu jissawwar fina, għandna forza biex insalvaw lil kull wieħed u waħda minna, insalvaw il-familja tagħna, insalvaw is-soċjetà tagħna. U meta nitkellem insalvaw, m'iniex nifhem bis-salvazzjoni eterna biss, imma s-salvazzjoni minn din id-dinja. Jiena għażilt bħala sentenza li tmexxini personalment f'dan il-ministeru ġdid tiegħi dik il-frażi mill-esperjenza ta' Emmaus fil-qsejm tal-ħobs. U nistqar magħkom illi inizjalment kienet sentenza oħra. Dik is-sentenza li aħna ngħidu fil-mument tal-konsagrazzjoni. Dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sentenza li ngħiduha kull darba li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija is-saċerdoti. Li mhix biss l-azzjoni li qed jagħmel Kristu illi jagħtina ġismu, illi jaqsam il-ħobs lilu nnifsu magħna, imma jien irrid nagħmilha sentenza tiegħi. U kif nawguralkom eżis ħuti fis-saċerdozju biex tgħinuni u jiena ngħinkom. Propju biex inkunu ħobs li jingħata, biex inkunu ġisem li jingħata.
Għax hekk aħna nagħmlu mill-Ewkaristija il-programm tal-ħajja personali tagħna, tal-ħajja tal-familja tagħna, tal-ħajja saċerdotali tagħna, tal-ħajja reliġjuża, tal-ħajja pubblika tagħna, jekk irridu nkunu kattoliċi fid-dinja tal-lum. Din hija sentenza li tigwidana. Mhix ħafifa, imma l-Ispirtu ta' Alla jenna biex nissagrifikaw lilna nfusna dak li għandna għal xulxejn, ħalli tikber l-unjoni ta' bejnietna, l-unjoni fil-familja, l-unjoni fil-ħajja ekklezjali, l-unjoni fis-soċjetà. Din hija t-talba li jiena nagħmel lil Alla f'din il-ġurnata importanti, mhux biss għalija personali, imma għall-Knisja kollha kemm hi. Grazzi tal-preżenza tagħkom, għax il-preżenza tagħkom timlina b'kuraġġ. Grazzi lilek, Eċċellenza Nunzju Apostoliku. Meta qed nirringrazzja lilek, qed nirringrazzja lill-Qudusija tiegħu il-Papa. Grazzi per la sua presenza in mezzo a noi, ieri e oggi. La sua presenza permanente in mezzo a noi. Accogliendo lei, noi stamattina abbiamo accolto il nostro Santo Padre. E mentre la banda dei carabinieri suonava l'inno pontificio, io ho fatto una preghiera, mi sono fermato. E nella mia mente, nel mio cuore, c'era la presenza del nostro pastore, Papa Benedetto. E posso chiederla di rivolgere al Santo Padre questa preghiera che abbiamo fatto stamattina. Il nostro animo è pieno di amore, di rispetto a Lui, perché noi, amando, rispettando il Santo Padre, amiamo il nostro Signore Gesù Cristo. Jiena qed irrid ngħix is-sentenza ħobbs li jingħata. Għandi modelli li jenuni. Għandi modelli. Hemm modelli ta' qaddisejn, imma hemm modelli ta' nies li naħbad wiċċi magħhom kuljum. Fl-esperjenza tal-familja, imma anke fl-esperjenza li għamilt miegħek, Eċċellenza Nikol Kawki. Fiż-żmien li għamilt miegħek, enti forsi mingħajr ma taf, bl-eżempju tiegħek kif għandi ningħata lill-Alla u lill-bnedmin. U mhux li bissent imma jent lill-poplu lil dawn is-saċerdoti kollha. Grazzi. Grazzi lilek ukoll, Monsignor Arċisqof. Illi m'intix waħdek hawn illum. Hawn preżenza sabiħa ta' presbiteri u anke lajċi mill-Arċidjoċesi ta' Malta illi llum ingħaqdu magħna f'sens ta' fraternità. U din hija ħaġa li nozza ħafna, anzi nozzuha ħafna. U nirringrazzja lilkom ilkoll. Grazzi lilkom, Eċċellenzi, li ingħaqadtu magħna f'din iċ-ċirkustanza. Grazzi lilkom, ħuti fis-saċerdozju. Intom hawn preżenti u dawk li mhumiex preżenti, dawk li huma fl-artijiet imbeda, speċjalment dawk li hemm fil-missjoni. Hawn preżenza
rappresentattiva. Xi ħadd ġie apposta mill-Peru. Ma mhux mill-Peru biss hawn min ġie mill-Amerika, hawn min ġie mill-Kanada, hawn min ġie mill-Ingilterra, hawn min ġie mill-Italja. Ħbib tiegħi, din hija l-Knisja ta' Għawdex preżenti fil-Knisja Universali. U ta' dan jiena gburi, ta' dan il-wirt illi qegħdin nirċievu mingħand Monsignor Kawkar. Ma nistax ma nsemmejx li l-ħut is-saċerdoti morda u nitlob għalihom f'dik ċirkustanza. Għax anke bil-mart u l-anzjanità tagħhom xorta għadhom saċerdoti li kuljum mhux biss joffru s-sagrifiċċju tal-Ewkaristija imma jingħataw għalina forsi mingħajr ma nafu bil-mod tagħhom. Grazzi lilek, Eċċellenza President ta' Malta. Grazzi lilek, Onorevoli Prim Ministru. Grazzi, Dr. Sant, Kap tal-Oppożizzjoni. Meta qed ngħid grazzi lilkom, qed ngħid grazzi lill-poplu ta' Malta u ta' Għawdex. Grazzi ma u pa. Pero meta qed ngħid grazzi lilkom, qed ngħid grazzi lill-ġenituri ta' kull saċerdot. Għax bħalkom eżiż ġenituri tas-saċerdoti li qegħdin hawn jew forsi qegħdin issegwuna, intom tajtu rigal kbir, imprezzabbli lill-Knisja. U qed niftakar anke fil-ġenituri mejta tas-saċerdoti tagħna u nitlob għalihom. U għan-obbligu ħbib tiegħi illi nitolbu għal dawn. Nirringrazzja l-kulħadd lil dawk kollha li taw semu lill-korp tal-Pulizija. Nirringrazzja lil dawk illi żammew l-ordni, iż-żgħażagħ, l-usherers. Ma nistax ma nirringrazzjax lil dawk li animawna bil-kant liturġiku. L-orkestra, Stella Maris, u permettuli nirringrazzja lil Ħija, Karmelu. Nirringrazzja lil Monsignor Marco Frezina. Li huwa m'għandu ebda bżonn ta' introduzzjoni f'dik li hija kontribuzzjoni għall mużika u l-mużika liturġika. Nirringrazzjah mhux biss tal-li ġie fostna imma anke tal-li tagħna l-possibilità li llum inkantaw flimkien l-innijiet tiegħu. Nirringrazzja għal daw kollha li ħadu ħsieb biex żejnu u attrezzaw dan kollu biex seta' kellna liturġija fil-fema tiegħi sabiħa imma stajna wkoll bil-kalma nipparteċipaw. Grazzi lil kulħadd. U issa naħseb sar il-ħin biex immorru niklu xi ħaġa. U bil-wieqfa Sejjew nitolbu l-barka ta' Alla.
U Alla, int tieħu ħsieb il-poplu tiegħek billi tħenna għalih u taħkem fuqu bl-imħabba. Għati l-ispirtu tal-erf lil dawk li fdajtilhom it-tmixxija u d-dixxiplina fil-Knisja biex il-mixi l-qudiem tal-merħla fil-qudusija ikun il-ferħ ta' dejjem tar-rajja tagħha. Int li tqassam bis-seta tal-kobor tiegħek u tqis lat tal-jiem u taż-żmien tagħna fil-ħnina tiegħek ħares lejn il-fidili il-qadi li natuk fiċ-ċokon tagħna u għati kotra sħiħa tas-slim tiegħek liż-żminijiet tagħna. Uri ħnina miegħi li bil-grazzja tiegħek irċivejt l-uffiċċju ta' Isqof u lili li jollejtni għal din id-dinjità. Għatini li nkun noġbok bil-ħidma tajba tiegħi waqqat fl-imħabba lili u l-poplu li fdajtli biex ma jiġri qatt li l-merħla ma tobdejx ir-raj tagħha u lanqas li r-raj ma jħux ħsieb il-merħla tiegħu. Lilkom il-koll li tinsabu miġburejn hawn flimkien. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Waqt li qed nisimgħu il-kant tal-ġublew, il-protezzjoni issa mill-ġdid toħroġ minn ġewwa l-Knisja Katedrali biex tidħol għas-sagristija u bekk imbagħad tintemm dinha iċ-ċerimonja li kif għad fil-bidu tiftaħ paġina ġdida l-istorja tal-Gżira Awċija u tad-Djoċesi Awċija. L-Isqof Mario Grek, Isqof żagħżugħ mimli l-enerġija, brida kbira li jġib id-Djoċesi l-qudiem. Fuq l-eżempju li taħ l-istess preġedissur tiegħu Monsignor Nikol Kawki li anki smajnieh jagħtih il-ħajr tiegħu fid-diskors li għamel, diskors li fih ta' ħajr ukoll lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għenu biex isseħħ u tkun suċċess dinha ċ-ċelebrazzjoni jiena waqt li issa qegħdin nistennew
mill-bib prinċipali wara li ħorġu dawn is-saċerdoti kollha jitfaċċa Monsinjur Isqof flimkien ma' l-iswiet l-oħra, naturalment jiġi mill-qoħ biċ-ċabċib ta' dawk folla tal-folla miġbura fil-pjazza tal-katedral. Inħallikom tisimgħu il-kant u tgawdu dan x-xeni tas-saċerdoti u l-isfijiet issa joħorġu mill-Knisja. Waqt li jiena nieħu l-opportunità li fisimkom nagħti l-awguri tiegħi lil Monsinjur Isqof Grek nweduh li nitolbu għalih din il-ħidma ġdida li bdalu Alla. U minn hawnhekk issa jiena nagħti l-opportunità biex insemmilkom. U nirringrazzja wkoll lill-kru tekniku tat-Television Malta imkien ma' direttur il-cameraman tas-servizz li tawna dal-għodu u dawn l-4 sigħat. Minn hawnhekk jiena insemmilkom.